Il-ħadd tal-15 il-ġimgħa matul is-sena, sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 6, versi minn 7 sa 13. U sejjaħ 12 u beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tom is-seta fuq l-ispirti ħsiena u issihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq, ħlief ħatar, la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jilbsu l-qriq u ma jxiddux żewġ tilbiesi. Għalilhom, fejn tidħlu f'xi dar ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqawkomx u ma jismawkomx, itilqu minn hemm u farfru it-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela ixandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda bis-sejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Il-mulej, x'tip ta' awtorità u qawwa iridna neżerċitaw f'ismu? Ġesu ta' lill-Apostli kemm il-qawwa kif ukoll l-awtorità li jitkellmu u jaġixxu f'ismu. U ikmandhom biex jagħmlu il-ħidma li għamel huwa stess, biex ikeċċu l-ispirti ħsiena, biex ifejqu u biex ixandru il-kelma ta' Alla, l-aħbar it-tajba tal-Evanġelju li rċevew minn Ġesu. Meta Ġesu tkellem fuq il-qawwa u l-awtorità, u għamel xi ħaġa li wieħed ma jobsorix. U għaqqat il-poter u l-awtorità mal-imħabba u l-umiltà. Id-dinja u l-ġisem ifittxu il-poter għal-qlieħ egoistiku. Ġesu jallimna biex nużawha għal ġid tal-proxmu. Għaliex Ġesu jgħid lill-Apostli tiegħu biex jivvjaġġaw ħfief, bi ftit jew bl-ebda provvedimenti. Il-faqar fl-ispirtu jeħlisna mill-kilba u l-preokkupazzjoni tal-affarijiet li naħsbu li għandna bżonn u jagħti spazju għal provvidenza ta' Alla. Il-mulej irid li d-dixxipli tiegħu ikunu dipendenti fuqu u mhux fuqhom infushom. U jrid jaħdem fina u permezz tagħna għal glorja tiegħu. Inti lest li tilqa' il-qawwa u l-awtorità li Alla jridek teżerċita f'ismu? Il-mulej fdanna id-doni u t-talenti tiegħu. Inti ħerqan li tpoġġi lilek innifsek għas-servizz tiegħu biex tagħmel dak kollu li jitlob minnek u biex tkun xhieda tal-verità u tal-qawwa tiegħu lis-salva lil kull min jibgħatlek? Mulej, għamilna kanal li minnu tgħaddi il-grazzja u l-imħabba tiegħek li tfejjaq, ħalli l-oħrajn ikunu jistgħu isibu il-ħajja u l-ħelsien fik. Eħlisni minn kull irbit ieħor biex jien infittex bil-ferħ u bil-ħerqa dak li jorbotni mas-sema. Għatini li nkun xhieda tal-ferħ tal-Evanġelu kemm bi kliemi kif ukoll b'emili. Amen.